inti tkun qed tsib it-triq tiegħek bħalma tajt inti u tfalli. Kważi ċert ħatfalli, x'imkien ħatfalli grandjużament spettakolarment forsi anke ħajkun jaf kulħadd. U li nbidel għalija minn dak iż-żmien law f'dan il-proċess ta' falliment huwa li dak iż-żmien konna naħseb li l-aħħar tad-dinja li mhux se nfiq minna qatt, din waqa' li qatt mhux se nerġa' nqum minnha u li kienet tkun devastanti, kienet tkun ġifieri niftakar darba konna qed nagħmlu album pereżempju, l-album qatt ma kompletajnieh, minkejja li konna minna xi 3 snin nikbuh dal-album nduru ndoqqu niktbu hemm u niktbu law. U kont ħassejt li anke il-level ta' sena li kelli għar-rap dak iż-żmien kien sar konsort profeċjenti ħafna u kont minn għalija li dan se jkun ħajati definizzjoni l-identità u falla. Qasbis ħareġ l-album. Ma għamilx xi 6 xhur depression, jiġifieri għamilt 6 xhur depression u ħxint u ma rridx noħroġ mid-dar u inkollu pejjeb li smoke u mart nara l-ħadd u jekk rrid noħroġ biex nagħmel xi ħaġa nara li nevita l-nies, ħafna shame. Whereas biż-żmien iktar ma kbirt, iktar bdejt naraf kemm anke li falli kulħadd u l-ħin kollu. U kemm dak il-falliment huwa efemerali. U kemm dak il-falliment naħseb bħal mat li inti fil-break. Huwa l-opportunità, huwa dik il-kriżi li minna tista' tibda tesplora u tara x'iktar tista' tagħmel. U dik xtaqt li tgħallem aktar malajr f'ħajti. Unwej ma il-falliment kellha tgħallimilek. Għax kieku ma fallejtx u ma għamilx dak is-sittur ġewwa. Mbagħad wara ndunajt li ħajja tibqa' dejja xorta waħda. U f'daqqa waħda kellek issib imbagħad affarijiet oħra x'tagħmel, mbagħad indunajt l-affarijiet li għamilt eventually qed tutuk dak is-sens ta' purpose f'ħajtek. Kieku dik ma ġratx, kieku qatt ma kont ħatarafha dik l-esperjenza. Tgħid li żżikkel li natim dak kollu biex nifhimha. Imma ana qasset nifhimha, nitgħallimha li jisu dik sens ta' experiential learning li titgħallem bl-esperjenza stess hija l-iktar mod powerful għax jista' jiġi xi ħadd għaref u jispjegalek dak kollu x'intejxa tieħu toqma totalment differenti mbagħad. U naħseb dik li tagħmlek għaref mbagħad naħseb li m'hemm jidħol l-element ta' wisdom fiha mbagħad. Naħseb li jiena llum il-ġurnata tant mort fuq avventuri li uħud minnhom marru vera tajjeb ta' ġifieri m'għandix ċingor dejjem, imma uħud minnhom marru vera disastrużi, ġifieri li spiċċajt finanzjarjament bankrupt, ġilliet u min jaf x'iktar. Però għadna ħaj. Allura li nara fija nnifsi. Dik ħajja dik tispira ħafna nies, hemm nies li jiena meta xbib tiegħi li ħaniġi nitkellem miegħek. Hemm impatt ġifieri. Għada stramb, għadni insiba vera diffiċli nisma' dawn l-affarijiet dwar jiena nnifsi u dal-podcast u hekk għada assurda. Imma li tallimt li nara fija nnifsi fil-falliment huwa li meta nfallu u meta qed nagħmlu da xogħol li qed nagħmlu minħabba li huwa xogħol kreattiv inti tfalli xi 5 darbiet kuljum. Li jiena naħseb wieħed mill-iktar nies li naf li in the face of failure. Okay, mela. Ena għalfejn ma ġratx mela. Whereas meta ikun hemm nies li forsi ma fit-tim tiegħi u ma jżar minni, dak il-falliment għalihom jirreġistra bħala xi ħaġa ħafna iktar urġenti u kalamituża. Katastrofika. U nuħu gost li isni naqra isni nannu. Don't worry, my children. It's gonna be fine. We're all gonna survive at the end of this. And we do. We survive. U dak il-kalma u dak li naħseb li huwa to a certain degree stoicism that is kind of beaten into you is very helpful to get you back on your feet, to learn, get back on your feet, so on and so forth. Jisu bħal kwota Epictetus li fl-aħħar mill-aħħar da Epictetus kien skjav f'Ruma, fl-Imperu Ruman, imma kien bniedem intelligenti ħafna, apparentement għaref ħafna
U waħda mis-sayings tiegħu kienet li report li kienet li mhijiex l-esperjenza fiha nnifisha importanti hija kif nipperċepija jiena. Dejjem hemm dak id-distak bejn l-event u jien x'ħan nagħmel jew jiena kif qed ngħixu dal-event. X'jekk ħanżomm mmur lura għall-aversive lens, ħan ngħixha b'mod. Jekk jiena l-esperjenza ħan nitallim minnha ħankun nara kif ħan nikber, nara kif ħan adatta. U dik fl-aħħar ngħidu l-evoluzzjoni. L-evoluzzjoni mhijiex jirbaħ minnu l-aqwa, għax ħadd mu l-aqwa. Possibli l-aqwa huwa skont iċ-ċirkostanza. Inti s-saħħa tiegħek huwa kemm kapaċi tadatta. L-adaptability hija l-strength tal-ħajja, tal-ħajja kollha fuq kull livell. Mela tlaqna?